Min kamilla li saret il-qalba elektronika fiħdan il-Departiment tal-Kura Primarja saru aktar minn 3 miljon zjara fiċ ċentri ta' saħħa u fil-klinici fil-komunità madwar il-pajis. ċifri li kisab one news juru l-mod aktar organizzatu, effeċenti għal pazjenti li biħa tisiru l-visti fiċ ċentri ta' saħħa min meta bdi il-qalba mil-files bil-karti għal-rekords elektronici li l-axar tal-2019. Is-sena l-ohra bis saru aktar minn miljun zjara fl-axar ċentri ta' saħħa madwar il-pajis, servizzin fit-tex kien dak ta' tabib. Fl-istessena fil-kliniċi fil-komunità saru aktar minn 70.000 elf zjara għal diversi servizzi, fostum tal-podiatrija, tal-speech and language pathology, tal fizioterapija u għat-teħid ta' dem. F'intervista ma' dan l-istazzjon il-kap tal-kura primarja, Rosan Kamilleri, spiegat kif grazzi għal din is-sistema imsejħa Electronic Patient Records, persuna issa tista' tmur fi kwalunkwe ċentru tas-saħħa għaliex bil-karta tal-identità, t tobba tal-kura primarja jkollhom aċċess l tal għad u l-istoria medika tal pazjent Inti tistaġo ġurnata wahda, per eżempju, l-ħarres għad, ma jekki kollog bżon, tista' tkun il-mosta health center tal-eżempju u mort għalix kellek physiotherapy appointment, un baħat insertaj ċimkin li jħar kirkop, per eżempju, jinnaf u uveġa tekrasek jew kellek bżon xaħġa, mort walk-in għal health center u t-tabib ra kemmek u jaff xkellek fil odu ġifri l loġġet kienx relatat, jekk ma kienx, u jkun jistatiħu um, uh, il-kura dak il-ħin u memx iktar waiting time amħabba um, li l fajl mux jatem. Ja spiegat kif din il-qalba saret fi żmien li riżulta kruċjali kif tax xhur wara faqet il-pandemija tal-COVID-19. B'din is-sistema setgħu jiġu mejjuna pazjenti bil-COVID u b'mart ieħor li ma setgħux joħorġu mid-dar minn fuq it-telefon, kif ukoll in-nies li kienu daħlu l-isptar bil-COVID setgħu jibqgħu jiġu segwiti minn tobba tal-kura primarja. Il-leluf kbar li konna naraw in-numri tagħhom fuq il-television dawn kienu kollha mejuna mill telemedicine center team ta tobba johra, um, u ta professjonisti oħra u anka l client support bi saħħa tal electronic patient record Tobba tal-familja li għandhom klinika privata u kol jistaj kollu maċċess għal din is sistema fil fat prezentament, madwar 70 tabib fil-privat għandhom maċċess għal electronic patient records u bħalissem sejħal tobba oħra li jishti u japplikaw. Natu għom training um, training mux ta' um, darba ta' kemmemżon. zon. Ikun online jista jidħol fiħ, jħi ġifiri minn um, rrit jara, training jista um, jitħol fiħ, ovvjament jatun għal-number ta' għom għallin kullu nistaw għun niftħu. U jihdu training għum għat ikun jista għu l-Electronic Patient Record mill-klinik taħħom privata u ovvjament iżdiet mal-rekord mal tal-pazjent. Eventualment din is-sistema se tingħaqad mas-sistema elettronika li teżisti fl-isptar Mater Dei biex kull kura li tingħata fl-isptarijiet u ċentri tas-saħħa Malta tkun reġistrata fuq l-istess pjattaforma elettronika.